Madwar id-dinja persuni gej jgħaddu minn diversi esperjenzi iebsa kawża ta' mibeda lejn l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Din it-tip ta' mibeda magħrufa aħjar bħala omofobija hija wkoll realtà f'pajjiżna. Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji kontra l-Omofobija, l-għaqda LGBT Labour tellet diskussjoni f'dar l-Ewropa fejn fost l-oħrajn trattat l-effetti li din qed tħalli mhux lanqas fuq is-soċjetà Maltija. Attività biex inqajmu awareness kontra l-omofobija. L-omofobija hija qatt kriminali f'ħafna pajjiżi u nħossu li f'dan il-pajjiż iridu nieħdu stand ċara kontra l-omofobija. Llum ħankunu qed niddiskutu x'inhuma l-problemi li toħloq l-omofobija u x'inhuma s-soluzzjonijiet li nistgħu noħolqu biex niġġieldu kontrija. Fisem LGBT Labour Albert Gauci Cunningham qal li l-omofobija hija ħażina u kara ħafna fejn tista' tieħu anke forom differenti. Il-psikologu Bernard Caruana spjega kif l-omosessualità mhix marda u għaldaqstant ma tiġix ikkurata. Qal li minn studji li saru rriżulta kif l-omofobija hija l-aktar komuni fost l-irġiel, fost nies avvanzati fl-età u fost dawk li għandhom livell anqas ta' edukazzjoni. Persuni meqjusa bħala konservattivi iħossuha aktar iebsa biex jaċċettaw ir-realtà ta' persuni gej għal Bernard Caruana, filwaqt li nies fundamentalisti fir-reliġjon ukoll jistgħu jkunu aktar omofobiċi. L-uffiċjal għall-opportunitajiet indaqs fih dan il-Partit Laburista Rachel Tuwa tkellmet dwar ir-realtà li qed jgħaddu minnha diversi żgħażagħ kawża ta' bullying omofobiku u li qed iħalli impatt negattiv fuqhom. Fost l-interventi min-naħa tal-pubbliku preżenti kien hemm persuna li lmenta kif pajjiżna m'hawnx biżżejjed informazzjoni dwar il-liġi li tiggarantixxi drittijiet indaqs għal kulħadd. Jirriżulta li l-LGBT Labour stidnet lil Kurja biex tibgħat rappreżentant għad-diskussjoni iżda għal xi raġuni ħadd mill-Knisja ma ttenda.